Bit-tnejn filgħodu daħlu fis-seħħ devjazzjonijiet ġodda fit-tarf ta' Triq Tal-Barrani sabiex ikun jista' jitkompla l-proġett tal-mini li se jkunu qed jgħaddu minn taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Fil-fatt tal dawn ix-xhur li ġejjin, dawk li minn Triq Tal-Barrani jkunu għaddejjin fid-direzzjoni lejn Santa Luċija jridu jgħaddu minn Santa Luċija sabiex jibqgħu sejrin lejn Triq Ħalluqa u Triq Garibaldi. Kif jixet il-filmat, ġala darba jeħtlu f'din il-lokalità, il-vetturi se jkunu jistgħu jgħaddu mit-triq ewlenija sabiex jerġgħu joħorġu fi vja l-Ħalluqa. Rejf Abdilla li huwa l-perit responsabbli mill-proġett spjega li f'Santa Luċija saru diversi arranġamenti ta' traffiku sabiex jiffaċilita l-moviment tal-vetturi minn mad-dawra tar-raħal. Il-perit Abdilla kompla jispjega li din il-fażi hija kruċjali għal proġett tal-mini l-ġodda ta' taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija u l-proġett li jinsab għaddej fil-Marsa. Bażikament dan l-għaluq qed jingħalaq ħabba żewġ proġetti, għandek Santa Luċija u għandek il-proġett tal-Marsa wkoll. Qed isir xogħol ta' żewġ mini twin culverts biex jinbidlu l-cables tal-132 u jiġu moddin minn ġo culverts. Allura l-ewwel xogħol li ħanaraw ħajkun punt ta' taqida tal-cables il-ġodda mal-cables il-qodma u ħajsir xi ħaġa simili iktar l-isfel fis-sajt tal-Marsa. Iktar qudiem ħankunu qegħdin nibdew l-iskavar tal-mina, allura di triq ħajkollha tibda titbaxxa biex tgħaddi l-mina minn taħt ir-roundabout eżistenti li hemm. Abdilla spjega li dawn id-devjazzjonijiet tfasslu b'konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Santa Luċija biex ġie assigurat li jkun hemm l-aħjar aċċess u ħruġ residenti bl-inqas inkonvenjent possibbli. Infrastructure Malta qed tipprovdi shuttle service għal dawk li vjaġġaw bil-mixi lejn Santa Luċija, ħal Tarxien u raħal ġdid. Dan is-servizz ser ikun provdut mit-2 sas-sibt bejn it-8 u 11 ta' filgħodu kif ukoll bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija. Minn barra l-mini għas-servizzi se jinbnew ukoll ġibjun u jitpoġġew 2.7 km ta' katusi għal ġbir tal-ilma tax-xita. Il-korsija ġdida għar-roti ta' madwar kilometru se tkun parti minn rotta ferm itwal u sigura li se jkun hemm għar-roti f'din iż-żona u li se taqqad Ħalluqa, Santa Luċija, ħal Tarxien, raħal ġdid u l-Marsa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.